Ir-riforma estensiva fil-qorti tal-familja li tirmarka pass storiku lejn sistema aktar effiċjenti speċjalizzata u li tpoġġi l-aħjar interess tat-tfal fil-qalba tagħha bdiet tiġi diskussa fil-Parlament fl-istadju għat-tieni qari hekk kif tressaq l-abbozz ta' liġi. Il-Ministru responsabbli mill-Ġustizzja Jonathan Attard spjega li din ir-riforma parti mill-manifest elettorali Malta flimkien se twassal għat twaqqif ta' qorti tal-familja distinta u mhux aktar biss sezzjoni fih dan il-qorti ċivili. Tenna li din se jkollha imħalfin imħarġin u speċjalizzati li l-ħidma tagħhom se tkun ikkumplementata bi struttura amministrattiva dan bħala parti minn proċess usa ta' speċjalizzazzjoni fil-qrati Maltin. Il-qorti tal-familja li ser tkun ukoll qed timxi eventwalment f'binja ġdida, moderna u li fuq kollox tirrifletti dak li huma eżiġenzi u anke l-elementi neċessarji kollha sabiex il-partit involuti jirċievu is-servizz tal-ġustizzja mistħoq, servizz li għandu jkun imsejs fuq id-dinjità, għandu jkun ukoll imsejs fuq il-privatezza. U nemnu illi il-faċilitajiet illi hemm bħalissa ċertament ma jirriflettux dan kollu. Ir-riforma tinkludi wkoll regolamenti ġodda li jintroduċu definizzjonijiet aktar ċari, proċess ta' medjazzjoni b'termini ta' żmien stabbiliti u mekkaniżmi biex jitnaqqas id-domin u l-abbuż tal-proċeduri. Il-medjazzjoni se tkun limitata għal 6 sezzjonijiet f'perjodu massimu ta' 8 xhur, possibilità ta' estensjoni sa 4 xhur oħra. Fost il-miżuri ewlenin hemm it-tisjieħ tar-rwol tal-avukat tat-tfal kif ukoll l-introduzzjoni ta' persuni ta' sostien u terapisti biex jingħata appoġġ lil dawk involuti. Fiċ-ċentru ta' din ir-riforma hemm il-kunċett li prevali f'kull aspett dana mhuwa xejn għajr dak li huwa l-aħjar interess tat-tfal. Il-Ministru Attard ħabbar dispożizzjonijiet aktar stretti dwar il-manteniment u l-aċċess, inkluż il-possibilità li l-manteniment jinqata direttament mis-salarju jew permezz ta' ordni permanenti ma' bank. Ksur repetut ta' digriet relatat ma' kustodja jew manteniment jista' jitqies bħala reat. Parti oħra mir-riforma tindirizza każi ta' vjolenza domestika u manipolazzjoni intenzjonata bi protezzjoni immedjata lil vittmi u setat estiżi lil qorti biex taġixxi kontra abbuż tal-proċess. Il-Ministru temm jgħid li din ir-riforma ibiss il-bidu proċess kontinwu ta' modernizzazzjoni waqt li ħabbar ukoll it-twaqqif ta' kumitat konsultattiv għal ġustizzja tal-familja biex jiġi żgurat li l-qasam jibqa' jiżviluppa skont il-liġijiet tas-soċjetà.